Preview. Preview. Nilqakom miegħi Kert, il-YouTuber ta' Arsenal, fejn magħkom hawn qed nitkellem dwar il-logħba tal-bieraħ bejn Luton u Arsenal. Kienet logħba kombattuta ħafna, iż-żewġ timijiet f'fema tiegħi taw logħba kbira. Irrid nixtieq ngħid proset il-Luton, Luton kulħadd jaf kemm huwa tim li juri ċertu passjoni u qalb meta jkun qed jilgħab, għandhom is-support Jack Canary Road tal-bliħ fil-fema tiegħi, support vera nistama' vision il-players, għandek ċertu passjoni li l-players jagħtu iktar minn kemm jixtuq supporters. Rajnihom f'diversi logħb, Liverpool ġew hemmhekk u ma żelqux u salvaw il-logħba fl-aħħar. Illum fil-fema tiegħi taw logħba oħra kbira. Il-logħba kienet derta tispiċċat bid-draw, però meta jkun dal-mumenti kulħadd jaf li t-tim tal-Arsenal huwa l-iktar tim il-passa skura gows fl-aħħar tal-partita. Sa l-oħra kienu diversi logħb li skuna fl-aħħar u ġejna kamilna l-bieraħ bil-winning goal ta' Declan Rice. Mela, bħala formazzjoni kull ma rajna ġiex tibdiliet li kienu Tomias u Zinchenko li l-bieraħ bdew Ben White u Kivior. In-nofs u quddiem kienu l-istess bħal partiti ta' qabel. L-ewwel taqsima fil-fema tiegħi għalkemm Luton kienu tiġibulna kif imorru fil-vantaġġ aħna ġibu draw, ma tantx ħolqu azzjoni perikolużi. Meta f'aħna vantaġġ ġabu draw go minn corner, kien lose marking minn għad-difiż tagħna, il-Lozo kien timmarkah Martinelli. Kif ħadna l-vantaġġ, rġajna skuraw minn corner fit-tieni taqsima ta' Adebayo, dak kien żball mir-Raja l-bieraħ ma rajnax konvinċenti fir-rux tiegħu bħal logħbiet ta' qabel. Jiena nemmen li partita li jmiss jekk Arteta vera jrid juri li hemm kompetizzjoni bejn keepers irid jagħmel Ramsey fl-opinjoni tiegħi, mhux aċċettabbli f'dan il-livell ta' minn dawk l-iżbalji. Żgur għall-goler għall-istatura akla bħall-Arsenal. Seta faċilment tlifna ġiex punti l-bieraħ, però nemmen li kif ġaħet l-ewwel fil-bidu Rice rebbaħna l-logħba u fil-fema tiegħi salva l-goler ukoll. Ix-xirtu fuq jibdew jitnesew meta tirbaħ dak id-delirju fl-aħħar. Isek meta tixkas l-iżbalji per dawk l-iżbalji min ikun supporter bħali li eye for detail dawn l-affarijiet żgur li mhux aċċettabbli li tagħmel dawk l-iżbalji. Il-logħba tal-futbol tista' tintrebaħ minn small details u small margins u hekk ġara. Rajna fil-goal ta' draw, rajna Jesus kif ġib players miegħu u fetaħ l-ispazju għal Havertz u tajulu perfett u Havertz irnexxielu jiġib il-goal ta' draw ta' 3-3. Rajna wkoll il-Havertz li dan kien it-tielet goal tiegħu f'erba' logħbiet, bħalissa dejjem forma verament pożittiva Havertz. Huwa plejer li qabad ġej bil-mod issa, naraw iktar komdu fil-lob tiegħu. Il-bieraħ kellu partita li strumentali, rebaħ kull header, żamm il-ballun, ġera bil-ballun ukoll, però il-gol ta' draw żgur li kien ħaqqu u żgur li kien ħaqqu jiskura Kai Havertz. Rajna id-difiża wkoll il-bieraħ li fil-opinjoni tiegħi ma kienx bħas-soltu bħal ta' qabel.
ftit attakki li tellaw Luton xorta kienu perikolużi, dew attakkaw ħafna minn ma' linji, speċjalment kif daħlu kbien għalihom. Beda jiġbed ħafna l-Ben White waqqaw lura u beda prova jgħadda ħafna. Rajna l-Odegaard u bat li beda jinżel il-White biex nirkuperaw dak il-man advantage fuqu. Saliba u Gabriel ma rajnihomx daqshekk konvinti daqs partit għamela wkoll, kellhom ċertu azzjonijiet fej ma bdewx jiftehmu wkoll ġieli, speċjalment fil-corners, biss però għal-mod ta' kif bdew żammu l-ballun u jiftħu l-lob kien tajjeb ħafna. Rajna l-Saka l-bjera għalija wieħed mill-players li żgur li kien man of the match ukoll. Bej tlieta kienet il-bieraħ, kien hemm Rice, Havertz u Saka. Saka kien l-iktar player li kellu touches fuq il-ballun, l-iktar player li daħħal ġal-kaxxa bil-ballun ukoll, kellu ħafna touches fil-final third ta' Luton. Żgur li ukoll kien ħaqqu goal. Kienet il-mitej partita għal-tim tal-Arsenal, bil-flok tal-Arsenal, Saka. Reġa kien involut, kellu assist fil-goal ta' Jesus. Żgur dal-player kulħadd jaf kemm huwa importanti għalina, għal-mod ta' kif irdu nilagħbu. U bekk irdu nħarsu quddiem u nifukaw fuq il-logħba li ġejja nhar is-Sibt, logħba oħra diffiċli ħafna away ma' Aston Villa. Aston Villa ma nistgħux ħajlagħbu għada kontra t-tim ta' City. Żgur u bħalissa m'għedinx ħażin fil-klassifika, żgur li ħajkunu ta' tret kemm għas-City u kemm għalina. Biss però jekk verament iridu nkomplu niġġieldu għal-lig sal-aħħar ta' dan il-kampjonat, daw ir-rebħiet bħal tal-bieraħ żgur li jkunu ta' f'sens konvint li ħanibqgħu hemm sal-aħħar. Mela, parti minn hekk nixtieq ngħid li l-Infant ħadu fuq is-siġra għal ftit jiem oħra. Parti ċajt jiena m'iniex ħanara kbir għalissa għadu kmieni xorta minn Liverpool u City li din warajna ġifieri ma nistgħux inneħħu l-mertu tagħhom. Biss però kif ġiet logħbet bħal tal-bieraħ jekk verament tirbaħ il-lig hekk tirbaħ kif kienu jagħmlu sħaba ta' United kif jgħidulhom Fergie time aħna ngħidulu Arteta time issa. Ħafna supporters jistgħu jgħidu ingħataw 6 minuti u qabżu 6 minuti xi wasal gowl, però kien hemm azzjoni mit-throwing li s-supporters tagħhom żammaw il-ballun u ma rridux iduhulna, ġifieri ħlew il-ħin huma. U mbagħad kif ingħatu throwing u kellna free kick mill-ewwel li labnieh kmieni u bil-cross u daqta ta' Rice li fl-opinjoni tiegħi 100 miljun hija serqa dal-plejer jiskudja logħbiet verament importanti, mhuwiex just plejer ta' box to box, id-drive li għandu bil-ballun u l-kapaċità li f'dawk il-momenti fil-partita jista' jkun li dik iktar u jrebħek il-logħba, kamer rajneħ ma' United, rajneħ ma' Luton, rajneħ fil-draw ma' Chelsea, man of the match ma' City ġifi dal-plejer jien għalija 100 miljun vera hija serqa minn West Ham u żgur li għanduhom 100 miljun ieħor għall-affarijiet li qed jagħmel. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, nfakkar in-nies li dal-programm tistgħu tisibuh fuq YouTube channel tagħna. Il-programm li jmiss huwa għada ħamis fejn jkun hemm botta u risposta fit-8:30 ta' filgħaxija flimkien ma' Antonello u Ndużarb u l-mistednin tagħhom. Grazzi u nsemmi kulħadd.